Illum hija ġurnata importanti ħafna mhux biss għalija, imma wkoll għall-Partit Laburista u għad-Delegazzjoni Laburista fih dan il-Parlament Ewropew. Hekk kif ftit tal-minuti ilu għadni kemm ġejt elett b'vot qawwi ħafna bħala Viċi President għas-sentejn u nofs li ġejjin tal-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. Dan ifisser li matul is-sentejn u nofs li ġejjin ser inkun parti mit-tmexxija tal-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi li huwa t-tieni l-akbar grupp politiku fuq livell Ewropew. L-ewwel qabel kollox dan huwa vot ukoll ta' fiduċja fil-ħidma illi wettaqt matul dawn is-sentejn u nofs illi għaddew, huwa vot ta' fiduċja aktar sinifikattiv għalija għaliex jiena wkoll l-iżgħar Viċi President fih dan il-grupp ta' tmexxija tal-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. U allura x-xogħol illi wettaqt matul is-sentejn u nofs illi għaddew illum ukoll ġie rikonoxxut. Però din mhijiex rebħa biss għalija, imma hija wkoll rebħa għall-Gvern Laburista, hija rebħa wkoll għad-Delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, hija turija wkoll ċara illi r-riformi li qegħdin immexxu l quddiem bħala Gvern, it-tibdiliet illi qegħdin nagħmlu qegħdin jiġu wkoll aċċettati, qegħdin ukoll jiġu magħrufa u rrispettati wkoll fuq livell Ewropew. U dan għandu jkompli jimlina b'aktar u aktar kuraġġ sabiex inkomplu naħdmu fuq livell Ewropew, inkomplu nwettqu r-riformi li għandna bżonn sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu nollu isem pajjiżna l fuq. Dan huwa dak li ħankompli nagħmel fuq livell Ewropew. Kif għamilt sa mill-ewwel ġurnata li ġejt elett fil-Parlament Ewropew. Dak illi dejjem u kullimkien inkompli naħdem għal ħaddiema Ewropej, għal konsumaturi Ewropej, għal minoritajiet fuq bażi Ewropea sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw illi n-nies ikomplu japprezzaw il-ħidma tagħna billi jmexxu l quddiem dawk il-proposti li jaffettwaw b'mod pożittiv il-ħajja tan-nies. Għalhekk din l-aħbar tal-lum illi tiġi elett b'vot daqstant qawwi sabiex tirrappreżenta t-tieni l-akbar grupp fil-Parlament Ewropew fil-tim ta' tmexxija tiegħu ikompli jimlini b'aktar ħeġġa, b'aktar determinazzjoni, b'aktar kuraġġ sabiex inkompli nirrappreżentakom bl-aqwa mod li nista' fuq livell Ewropew.